Sfumat fi xejn il-wera tal-Labor li l-blackouts isiru xi ħaġa tal-passat u fil-waqt li l-Ministru fl-aħħar xhur beqgħet kontinwament tiftaħar li solvit il-problemi tad-dawl. Tuħ tad-dawl naqas b'aktar minn 33%. Ir-realtà hija għal kollox differenti. Buġibba ta' Slima, San Ġiljan, ħaż-Żebbuġ, ħaż-Żabbar, il-Fgura, ħal-Ormi, ħal-Luqa, ħal-Kirkop, ħal-Safi, Birkirkara, Imsida, Naxxar, Bormla u l-Kalkara u uħud mill-lokalitajiet li għallejl ieħor ma kellhomx provvista tad-dawl, kriżi nazzjonali li issa daħlet fl-10 jum tagħha fejn jidher biċ-ċar li l-Gvern għadu ma sabx tarf ta' dik li saret emerġenza. U minkejja li l-ħadd li għadda l-Prim Ministru Robert Abela wiegħed lil poplu li kollox kien ġilura għan-normal, il-provvista tad-dawl beqgħet tinqata' f'diversi lokalitajiet. Persuni li tkellmu għal News iddeskrivew din is-sitwazzjoni bħala tal-mistħija fil-waqt li saħqu fuq il-bżonn li jkun hemm soluzzjoni b'mod immedjat. Nies oħra esprimew il-frustrazzjoni tagħhom anke b'mod pubbliku fuq ir-radju. Għandna problema nazzjonali. Aħna rrabjati ħafna, mhux naqraddaw għal-familjari tagħna. Te batterijili jaqta l-ħin kollu, dejk nibża li qed jidlam. Bdejna naraw qed niġru, bdejna naraw feħan niġru feħan norqdu. Ekku. Situazzjoni vera tal-biża ġejna. Ġimgħa l-oħra għamilna 22 sija bla dawl. Issa l-lum ġejna mill-4 u nofs ta' filgħodu sa' satejn bla dawl. Badna biex l-laħam. Tħassartu tal-biki għaddu freezers f'kolla vojta għalla jiddispjaċini l-okti għalla €4,000 għarbejt kollox il-laħam. Qudiem din il-kriżi tad-dawl il-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jirreżisti milli jitlaq għall-Parlament b'mod urġenti. U minkejja li sħana tal-aħħar ġranet battit sew tul il-jum tal-erba', il-Gvern xorta għadu ma sabx tarf ta' din il-problema enormi bil-familji jitħallew bla dawl għal sigħat sħaħ. Interessanti wkoll il-fatt li skont ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fis-sajf ta' sentejn ilu, il-mewġa ta' sħana fuq pajjiżna kienet ferm aktar kifra. Iżda minkejja dan ma rajniex il-blackouts li qed nesperjenzaw bħalissa u li qatt ma kellna bħalhom.